Iktar minn 5,000 Ingliż li ġejjin Malta l-logħba bejn Malta u l-Ingilterra fl-ewwel ta' Settembru kienu skrutinizzati mill-Pulizija Maltija li għal din il-logħba qed tħejjib serjetà kbira. Tant li kkollaborat mal-Pulizija Ingliża li wkoll kellha sehem f'dan il-proċess. Tkellimna mal-Ispettur Robert Vella li għal dawn l-aħħar ġimgħat kienet fdata lilu l-biċċa u ġieħ ta' ras li jkun assigurat li f'dak il-jum tant mistenni mid-dilettanti tal-futbol kollox jimxi ħarir mill-lat ta' sigurtà. Kull request li kellna minn barra ta' tickets ġew vvetjati, ovvjament qed naħdmu wkoll mhux biss fuq il-ground immanka fejn se jkunu allokati u fejn jkunu lokandi dawn il-persuni, ġifieri ma ħanniex qed nitkellmu ġast biss l-erja tal-ground imma għandna challenge minħabba li nafu li l-partitarji Ingliżi huma rinomati li jokkupaw diversi pjatet meta jilagħbu barra minn pajjiżhom. Dakinhar tal-logħba se jkunu impenjati madwar 300 pulizija, mhux biss fl-istadium iżda wkoll f'lokalitajiet bħal Belt, Buġibba u San Ġiljan. Pjazzett li mistennija jaraw il-mijiet ta' dawk li f'Malta ġejjin jappoġġjaw lil pajjiżhom. Ma jistax jonqos li f'dawn il-pjazzett l-Ingliżi jkunu jixorbu xi ftit tal-birra mhux ħażin. Għalhekk, wara analiżi li saret, il-Pulizija Maltija ħadet id-deċiżjoni li ma jkunx għaqli li jinbih l-alkoħol tul id-90 minuta tal-logħba wkoll. Il-preparamenti għal din il-partita ilhom sejrin numru ta' xhur issa wara li sar ir-risk assessment kollu u tkellimna aħna anke mal-partit konċernati u anke mal-FA Ingliża wasalna għal konklużjoni ġifieri b'responsabbiltà li għall-aħjar tas-sigurtà l-partitarja ma jinbieħx alkoħol waqt din il-partita. Ovvjament id-deċiżjoni ttieħdet mill-Pulizija ta' Malta. Il-biljetti għal din il-logħba inbiegħu fi ftit jiem, xi ħaġa rari għal futbol Malti u għalhekk meta ta' qali se jara l-eluf tal-ispettaturi, Robert Vella kellu numru ta' suġġerimenti. Dan biex id-gawdija ta' 90 minuta ma tintilifx wara minħabba problemi loġistiċi. L-appell tiegħi huwa għall-partitari biex jaħsbu kmieni hija logħba li ħadd attira numru kbir ta' nies, pratikament il-ground ilu sold out għal diversi ġimgħat. L-appell tiegħi wkoll huwa li preferibilment dak min jista' juża il-transport pubbliku għall-ewwel darba wkoll ħadna erja li tiġi triq ta' taħt l-imdina li hija pjuttost wiesa li tagħti mis-saqqajja sa roundabout tal-imtarfa li sa tkun allokata għal parking tal-partitarji. U meta baqa' inqas minn 15-il jum għal din il-logħba ta' kwalifikazzjoni, issa l-entużjażmu jibda jiżdied xi ftit. Bl-MFA wkoll tidher li hi lesta għal dan l-appuntament importanti.